Ma jonqos li wara budget bħal dar ismajna aħna llejla li l-Kamra tal-Kummerċ tkun kuntenta u tapprezza dak kollu li ntqalu ġie suġġerit. Nirrealizzaw ukoll b'sodisfazzjoni li ħafna mir-rakkomandazzjonijiet li semmew ġew rakkomandati mill-Kamra tal-Kummerċ. Mod speċifiku napprezzaw li kien hemm tliet binarji li għalin aħna napprezzaw ħafna. Waħda minnhom hija il-tnaqqis l-indirizz tal-ispejjeż tal-business fosthom id-dawlu l-ilma fosthom ir-renta daw kienu suġġerimenti li aħna minna. It-tieni huwa l-istimulu biex ikun hemm l-infiq u dak huwa xi ħaġa importanti u naraw li ttieħdu ħafna inizjattivi biex it-turiżmu intern u l-infiq intern jiżdied għax jidher li l-pajjiż għandu biex da jagħmlu. U t-tielet ħaġa huwa l-focus ta' kif se nkabru l-ekonomija, kif se ninċentivaw permezz ta' business plans u permezz ta' inċentivi lejn l-impjiegi lejn retraining u anke lejn l-investimenti biex il-businesses jikbru. Narfu li l-greening tal-ekonomija semmit mill-Ministru Xkembri hija area li lilna tinteressana ħafna naħsbu li idea tajba ħafna u l-oħra wkoll huwa l-investiment fil-manifattura ta' ċertu livell permezz ta' investiment ta' 400 miljun smajna aħna llum li se jagħti direzzjoni oħra lejn din l-industrija reżiljenti li hija manifattura.